Action, day one. ħadem il-fuq minn 100 film, fostom 21 film ta' 30 minuta l-wieħed. Elio Lombardi. Li ma tistax tifhimni, li dik l-art qiegħda għand Karlu bil-ħbub. Pittur, kittieb, producer, kantant speċjalment dak napletan, ħajjat u stampatur. Żgull li jismu jfakrek fil-Madonna taċ-ċoqqa. Sandra, Frida, Connie, Pepita Gomez, il-ħajja ta' Dun George Preka. U jibqa' l-dejjem. U żgull li wieħed qatt ma jista' jinsa l-karattru ta' Maisi. Isma' dak twara sajjinu. Fit-13 ta' Diċembru tas-sena li għaddiet, Elio Lombardi nagħta l-medalja għall-qadi ta' Repubblika għall-karriera artistika tiegħu. F'ġenerazzjoni ta' kittieba, jagħmel lil Elio bniedem li m'għandux kwiet, kreattiv u artist. Il-personalità tal-lum ħadem iktar minn 100 film apparti l-affarijiet l-oħra kollha li jagħmel. Elio Lombardi, x'sar minnek? Insellimlek. Sellimlek. X'sar minnek? Jena sisadni jagħu. Applikajt biex ngħix għall-mija. Art li mbagħad nibgħatulek email. Mela, aħna semmejna li ħdimt ħafna films. Kif bdejt? Jiena bħala tifel kienu qabdu ninkanta l-Ave Marija, l-iskola. Mbagħad fejn ngħix kont ngħix jiena is-Sagru Kor ta' Sliema kien hemm il-Kumpanija Sisi u kont immur. U kien hemm raġel alla jagħtih il-ġenna llum u qal li inti li ħna kat-Taljani tajjeb u beda jallimni. Kanzunetti bit-Taljani, tifhem, u bdejt inkanta. U anke nirrexta, ovvja. Meta kelli iżu 19 sena, kont immur ma' kumpanija oħra, nirrexta ukoll. Insomma, ma' fl-aħħar tal-82 jiena ħlumt li nagħmel l-ewwel film biex nidħol membru mal-MACC li kienu jagħmlu il-festival, il-Golden Night. U l-ewwel film li għamilt kien jismu A Friend in Need. U rbaħt l-ewwel bih. U l-attur li ħadim li rebaħ best actor. U minn hemm jiena ma waqaft qatt. U minn hemm minn dawk għandi 21 film. U il-kant bqajt tkanta? Iva, ta' żgur. Ħafna nies anzjani, mhux inti, x'inżagħżuha, għadhom jiftakruni bħala kantant tal-kanzunetti Taljani u Napletani. Dawk dejjem ħabbejt jiena. U jien narak libes sabiħ ħafna. Għandek stil tajjeb ħafna. Għax inħajjat hi, ta'. Ħajjat. Jiena l-ġlek jien għamiltu fil-vera. Żguru. Fi żminna meta konna sfalaħna, meta konna kunu fil-holiday sal-iskola, ma kienux ħalluna niġru barra, jibgħatuna ma' mallim biex nitalmu sena. U jiena l-ewwel sena li tallimt kont inħobb ħajjat. Nannuwi li kien stampatur kien jgħid li inti missek jgħataw għall-istamperija tiegħu. Għadda żmien kien is-sajf darba u jiena libt minn ħajjat laqt u bdejt nitgħallem is-sena tal-printing. Tifhem u bdejt naħdem hemm. Ma tlaqx kompletament sewwa mis-sena tal-ħjat? Le, mbagħad rġajt irritornajt fis-sena tal-ħjata. Mort it-Times naħdem mbagħad mort San Josep nagħlem it-tfal fil-printing. X'ħaġa li toġbok l-istamperija? Ej, żguru, toġobni. U servitni jiena nikteb ir-romanzi, pereżempju, l-ewwel romanz li ħrixt li kien jismu l-eku tad-daqqa ta' ħarta, jiena ħdimtu bidejja. Dak iż-żmien kien tipa, mhux bħallum bl-offset? Ilha. Mela. Kemm ktibt kotba? Għandi 25. U kollha. Nannuwi għandu 110 romanzi, nannuwi Emilio Lombardi. So, ġo l-familja? Minu li jidu ħatma kitef vess, jien, it-tifel ta' t-tifel tijaw, u konti msemmi għalija, għax jena propja Emilio, imma maruf Elio. All right. Un bat hemm il-pittura fin-nofs. Għajdinna da' xej fuq il-pittura. Jena niftakar nimpinġi fuq il-karteta t-sokkor, konna najdulu.
bil-lapis, taf inti, u l-mamma tija jalla jaqfrila, kienet rati li jina imħedġiċ, u tkelmit li ma wahda, Mary Vella, Petriċi, minn taslima u għol, u bdejti Muranda, u għemmek tal-limti mpinġu bizzejt, u konti mu l-iskolo varċ, taħt Irvin Cremona, u ċensu, papu, għattife? Inkredibli, allora, xie tħob spinġi? Jien għamilt veduti, jien għamilt ritratti ta' nisu. Issa taraw wieħed ta' Giuseppe Verdi, għamiltu fin 1996. Xaġa sabiħa, kreattiv ħafna bħala persuna. U jisek ma taqta' qalbek minn xejn minn sena l-oħra. Ngħidlek storja pereżempju, jien għamilt il-Madonna ta' ċoqa sewwa. Il-Madonna ta' ċoqa mhix storja mhix ktibta jien. L-oħrajn kollha jien ktibthom, imma dik ta' Diaknu. Mela jiena noqgħod il-awra fil-Madonna ta' ċoqa fis-satejn ta' bil-lejl, nitlaqlek ħarsafi, niżbuħ l-art tal-pjazza bil-ġir. U noqgħod tasa' magħha sa' sitta ta' filgħodu biex ma joħdu ilix il-karozzi. U waqqaftu għaddejt 24 karozza wrong way tul dak il-lejl. Biex ma jaħdu ilix, ma fil-ħodu kelli l-mos u n-naċ, ma stajċ nara n-nas u l-mos fuq l-art sewda, għax inna l-art niftakara bit-trap. Fimta? Biex tara il-dedikazzjoni, ju? Muxek? Ma inti mantix il-dedikata xolle għetamil, ma tamil suċċess. Għasek, un-bat kien ħajkolli suċċess, imma l-mulej ma uġbux. Jina għatlek, namel il-film tal-competition. Għandi 21, id-disa wieħed minnhom jismu Pepita Gomez, film ambientat fi Spanja, fih jaħdmu Ines Farrugia, Joe Quattromani, Mario Mikallef u Nawr Żarb. U dan il-film jinfettilli nirwieħ l-irċertu Paul Avellino li kien jħossib il-film Facilities. Meta raħ ċempilli għalejja ħankelmek, mort, għalli proset tal-film, għalli dan il-film irid nirwieħ lil Michael Klinger. U jenat li do Michael Klinger minu, sinċerament, ma konċ naf. Għalli dan direttur, Inglis Ludi, ġeju sejjer Malta, ikun għaw inkelmek. Darba t-naħdem li stamperija te, ċempilli t-telefon. Għalli għada fil-ħodu fit 8:30 se pruħa kelle Hilton, għati uħu breakfast ma Michael Klinger. Tista t-obsor kem fraħt. Mortu ħadna l-breakfast. Meta ħadna l-breakfast, għalli s-sarit nara l-film li jurajt li l-Pol. Għaxu, sema bisgin, ma kienx raħ. L-għada għamilt appuntament u rajtu l-film. Meta ra l-film, ma fehmx kelma da, għax il-film bil-Malti. Imma meta ra l-film, ma ridx jemmen li għamiltu jien waħdi u mingħajr flus. Għaliex? Jien għaliex dan il-film jien għandi delitt. F'nofs Marċ ta' Festa Life, is-Siġġiewi. Immaġin għalħadd fil-ħodu, il-Marċ da' sekk. Għaw jgħajtu ma' San Nikola, għaw jgħajtu miegħi, libsin ta' Spanjoli. Allura dak li għandu l-esperjenza jgħidlek dak kif il-mniefaħ seta' jagħmel xena bħal di. Għalli taf xirrit minn għandi, tiktib l-istorja ta' 20 minutes, ħanagħmel miegħek kif għamilt ma' Polanski, jintroduċini mad-dinja b'dan il-film. Jiena ktibt l-istorja u l-istorja kienet ikkonfermata. Għalissa jiena sejjer l-Ingilterra, nibgħatlek il-pennikola, inti si platturi, il-locations biex meta niġi tiġbed il-film. Eksar, telaq u jiena għamilt li ħalli. Għaddew il-ġimgħat u rċevejt il-pennikola. Għaddew aktar minn 5 xhur u nofs u ma smajtx aktar biha. U sħabi qalu li aħna meta ħankompli. Mhux meta jiġi, imma ma ġa qatt irċevejt ittra mingħand martu fejn qalt li Michael has died. U għali kollox. Vol diri kiku dak baqa ħaj, jiena minix qoddimek bħalissa. Fimta? Issa dana ktibtu romanzu għol, Iva, kien ħareċ? 288 folja fija. U x'ismu l-istess? Pepita Gomez, u. L-istess. Grazzi, Elio, tal-li kont mana, vera ħad gost. Thank you. Speċċajna minn Konna nafu ma. Jiena ninsa ħafna, imma daw l-affarijiet għandikum ma nistax ninsihom. Għax memorji żbieħ. Huma ħajti ju. Ekku, ekku. Grazzi ħafna talli kont magħna. Ma nistax, ma nistax. Nagħmlu hekk. Nagħmlu hekk. Thank you.